L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija ddikjara l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika li wassal għar-riżenja ħesrem ta' Bernard Gregg f'Ġunju li għadda kienu skorretti apposta biex b'mod malizzjuż jilħaq dan il-għan. Waqt li m'għandikax għal xi stħarriġ partikolari, nifhmu li Delija kien qed jirreferi għal dak tal-Malta Today ippubblikat fit-8 ta' Ġunju, jumejn qabel Gregg iddeċida li jirreżenja ħesrem. F'intervista mat-Times, Delija li tilef l-aħħar elezzjoni għal kap kontra Alex Borch qal li dak iż-żmien kien ra servej ieħor b'riżultati ferm differenti minn dak li ta' vantaġġ qawwi lil Partit Laburista simili għall-aħħar elezzjoni ġenerali 3 snin ilu. Iġri dak is-servej illi kien il-pretiża illi waslet il-Bernard Gregg illi jirreżenja, illi kienet juri distak 40,000, jina ma mintux. Jina naħseb li dakinhar id-distak kien ta' 24,000. Delija ġie kwotat fit-Times jgħid li kieku kien jaf minn qabel li Gregg kien se jirreżenja kien jipprova jwaqfu għax skontu ġie żgwidat minn dak is-servej. Kieku saqsa l-parir tiegħi kont ngħidlu assolutament le. Tirreżenja sena qabel elezzjoni. Ir-riżenja ta' Gregg waslet biex il-Partit Nazzjonalista jaħtar il-ħames kap tiegħu fuq perjodu ta' 12 sena. Sa dan it-tant f'botta li ħafna qed iqisuha teddida lil Alex Borch, Adrian Delija meta l-ġurnalista qsih jekk hux maħruq li tilef b'44 vot biss, Delija b'mod ċar qal li kieku rebaħ b'dak id-distak kien jinkwieta. Kif int? Maħruq? Le, maħruq le. Kif jint lift b'44 vot inkun vera maħruq? Naħseb kieku rbaħ b'44 vot kont inkun qiegħed nara nkwetat.